Hemm ħafna kanzunetti bil-Malti sbieħ li joġbuni, pero kieku kelli nażel waħda, hemm tnejn insomma li iktar li joġbuni, hemm Xemx u hemm L-aħħar Bidwi. Pero il-kanzunetta li se nkantalkom illum hija L-aħħar Bidwi f'Wit il-Għasel, nispera li toġobkom il-verżjoni tiegħi. Biex naqla li xin spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'Wit il-Għasel u jien jinżlu f'Wit il-Għasel dawk il-ġranet nisa l-passiġġati jiġu għal-mistier raba stingat biss riservat u għal-isniter u l-klib tal-kaġġaturs minn il-gamim wara jew fjuri satar minn ġol blant jinżlu Wit il-Għasel jiġu nar taħar